Il-Korp tal-Pulizija giddeb rapport fil-faċċata tan-Nazzjon fejn intqal li fil-programm Iswed fuq l-Abjad il-Kummissarju tal-Pulizija ikkonferma li l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri jinsabu investigati. Saħansitra kien irrappurtat li l-Kummissarju Lawrence Kutajjar ma jskludix li Mizzi u Schembri jkunu arrestati u jitresqu l-qorti. Iżda fl-intervista li ta' fuq il-programm Iswed fuq l-Abjad, il-Kummissarju mkien ma qal dan id-diskors. Fil-fatt kull m'għamel il-Kummissarju tal-Pulizija ikkwota artiklu mill-liġi dwar il-Pulizija u qal li permezz tiegħu ma jistax jitkellem. Fil-fatt l-ispirtu tal-artiklu 112 tal-għad dwar il-Pulizija huwa biex ma jiġux diskussi każijiet speċifiċi fil-mezzi tax-xandir. B'hekk l-istqarrija l-Korp tal-Pulizija żiedet tgħid li r-rapport fin-Nazzjon huwa biss interpretazzjoni skorretta tal-mod kif wieġeb il-Kummissarju tal-Pulizija. Saħansitra kien iċċarat iktar minn hekk. Kif diġà ntqal fl-24 ta' Marzu tas-sena l-oħra ma rriżulta ebda suspett raġonevoli li twettaq rejat kriminali li jista' jwassal għall-investigazzjoni fuq dawn iż-żewġ persuni, qal il-Korp tal-Pulizija. Fl-aħħar nett l-istqarrija ddikjarat li l-Korp tal-Pulizija għandu jitħalla jagħmel xogħlu b'serenità mingħajr pressjoni żejda. Brabta mal-kwistjoni tal-Panama din mhix l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista għamel dikjarazzjonijiet li mbagħad ma kienx kapaċi jissostanzjahom tant li hemm miftuħa diversi kawżi ta' libel. Saħansitra l-kap tal-Oppożizzjoni għamel dikjarazzjoni fuq iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru li mbagħad ma kienx kapaċi jissostanzja fil-qorti, tant li fl-ewwel seduta ma telax jixed u fit-tieni waħda għamel minn kollox biex ma jixidx għax qal li ma jafx biex inhu akkużat.